Il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija naqas milli jiddikjara l-bilanċ tal-kont bankarju tiegħu kif inhu l-obbligu ta' kull membru parlamentari. Delija ddikjara li għandu xjati aktar minn 670,000 euro imma ma ddikjarax il-bilanċ tal-kontijiet kurrenti jew kontijiet ta' tfaddil. Id-dikjarazzjoni tal-assi tagħmilha ċara li kull membru parlamentari għandu l-obbligu li jiddikjara informazzjoni dwar id-depożiti li jagħmel fil-banek u kull interess finanzjarju ieħor. Il-kellim tal-kap tal-Oppożizzjoni qal li m'hemmx mistoqsijiet dwar id-dikjarazzjonijiet tal-assi ta' Delija. Bil-paga li jirċievi mill-Parlament tmur dirett f'kont kurrenti li għandu. Bħala l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija jitħallas 2,700 euro kull xahar. Fl-aħħar ta' Jannar it-Times irrapportat li b'din il-paga ta' kull xahar Delija għandu self u spejjeż oħra xi ħallas. Dan apparti li jrid iħallas ukoll għal kiri ta' karozza Jaguar, spejjeż li ammontaw għal aktar minn 9,000 euro. Delija naqas milli ddikjara l-ammont preċiż li jirċievi mill-isma' illi għandu għax qal li dan kien ftehim illi jinvolvi individwi privati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.